Il-Ministru Ian Borch ma jridx jgħid jekk il-mudell li ppreżenta l-Gvern għall-ħatra ta' Kummissarju tal-Pulizija hux se jittieħed quddiem il-Kummissjoni Venezja. Iskont tittieħed kif inhi quddiem il-Kummissjoni Venezja. Naħseb il-Prim Ministru u l-Gvern għamel pożizzjoni ċara, jiġifieri l-prinċipji tal-Kummissjoni Venezja huwa dak li qed jaħdem fuqhom il-Gvern u l-kollegi konċernati jkomplu jagħtu l-pożizzjoni tal-Gvern fil-ħin propizju. Ian Borch kien mistoqsi dwar din il-materja kif qed tikber il-pressjoni fuq il-Gvern biex il-modell propost imur quddiem il-Kummissjoni Venezja għall-approvazzjoni. Dan fl-istess waqt li diversi esperti legali diġà kritikaw din il-proposta li fassal il-Prim Ministru Robert Abela. Madankollu, għalkemm Borch ta' din il-verżjoni mhux kull membru tal-Gvern qed jitkellem bl-istess mod. Fl-aħħar jiem, il-Prim Ministru der mhux konvint dwar il-proposta tiegħu stess meta mistoqsi mill-ġurnalisti. Jekk il-metodu, jien nemmen il-metodu huwa kompletament konformi ma' dak li tgħid il-Venice Commission, jekk il-Venice Commission tgħid il-lile, wieħed jara f'dak il-mument. Filwaqt li l-Ministru Owen Bonnici aċċertana li kollox konformi mal-Kummissjoni Venezja. Dan it-tibdil huwa in line mal-Kummissjoni ta' Venezja u aħjar. Fost l-akbar kritiċi għal dan il-modell ta' ħatra kien hemm l-imħallef irtirat Giovanni Bonello u l-professur fl-Università ta' Malta Kevin Aquilina. L-akbar kritika tibqa' l-fatt li l-Prim Ministru essenzjalment se jżomm kontroll fuq l-għażla tal-Kummissarju, mentri l-mudell imressaq mill-Oppożizzjoni ifisser li l-isem tal-Kummissarju jitressaq quddiem il-Parlament għall-approvazzjoni tal-maġġoranza tad-deputati bis-sistema taż-żewġ terzi. Il-modell ta' żewġ terzi diġà ħadem f'okkażjonijiet oħra fosthom fil-ħatra tal-Ombudsman, tal-Awditur Ġenerali u tal-Kummissarju għall-Standards. Anke d-Deputat Prim Ministru Chris Fearn fl-aħħar ġimgħat tkellem apertament favur l-għażla ta' Kummissarju tal-Pulizija biż-żewġ terzi vot tal-Parlament. Kummissarju tal-Pulizija għandu ikun maħtur bil-qbil ta' żewġ terzi tal-membri tal-Kamra tar-Rappreżentanti. Kien Kutajer, Net News.